35 għallim tal-istitut tal-istudji turistiċi inataw laptops ġodda bilan li jgħinuhom fix-xogħol tagħhom. Waqt il-preżentazzjoni li saret it-tlieta filgħodu mill-Ministru għat-Turizmu Zammit Lewis inata rikonoxximent għax-xogħol importanti li l-istaff akkademiku iwettaq f'din l-istituzzjoni. Il-Ministru Zammit Lewis sostna kif din is-sena is-settur turistiku se jirreġistra rekord ta' waslit ta' turisti li jieli f'lukandi u anke rekord fl-ispiża li kull turist jonfoq f'pajjiżna. Żied li dan isaħħaħ ir-relevanza li dan l-istitut għandu għall-pajjiżna. Il-Ministru Zammit Lewis fakkar kif l-Istitut għall-istudji turistiċi beda joffri korsijiet ġodda għall-istudenti fosthom dak tal-ospitalità fuq livell sekondarju. Iżda dan mhux biżejjed u għalhekk ittieħdet din l-inizjattiva. Ovvjament aħna nħarsu lejn l-ITS mhux biss bħala catering school, però verament bħall-Istitut ta' studji turistiċi fl-iktar mod wiesa. L-industrija turistika qed tagħmel records, qed tikkontribwixxi kważi terz b'mod dirett jew indirett tal-kejk ekonomiku tagħna u allura iva rridu nipprovdu workforce aktar professjonali u aktar b'saħħi tal din l-industrija. Fuq kollox Zammit Lewis elenka kif il-gvern impenjat li jkompli jaħdem bla preċedent biex tinelep il-kwistjoni tal-istaġjonalità fit-turizmu u biex b'hekk din l-industrija issir waħda li toffri impjiegi b'kundizzjonijiet ċieraqa u li joffru stabbilità.